Il-mod kif qed jitmexxa l-Istazzjon Nazzjonali huwa xhieda ċara ta' kif l-istituzzjonijiet ta' dan il-pajjiż mhux jitħallew jaħdmu kif suppost u li huma maħtufa minn Robert Abela. Iksaħqu f'konferenza tal-aħbarijiet il-kelliem tal-Partit Nazzjonista David Take u l-kandidat tal-elezzjoni ġenerali Francine Farrugia. David Take qal li x-xandir pubbliku huwa mħallas minn flus il-poplu għalhekk mhuwiex aċċettabbli li dan jinbidel farma partiġjana għal gvern tal-ġurnata. Il-Partit Nazzjonalista kull ma qed jitlobu illi il-ħaddiema tal-PBS jitħallew jagħmlu xogħolhom mingħajr intil politiku, mingħajr ma jkollhom xi forma ta' pressjoni biex jagħtu vantaġġi żgħar, sottili jew anki kbar lill-gvern immexxi minn Robert Abela. Min-naħa tagħha Francine Farrugia qalet li x-xandir tal-istat jagħti wassal stampa li turi biss dak li jrid il-gvern fil-waqt li taħbi il-veritajiet li mdawwar bihom il-poplu Malti u Awċi. X-xandir tal-istat għandu l-obbligu li joħloq bilanċ bejn dawn l-istess ideoloġiji sabiex jixandar dak li verament qed jiġri ġewwa Malta u Għawdex. Fl-aħħar jiem il-Partit Nazzjonalista ressaq protest mal-Public Broadcasting Services u anke mal-awtorità tax-xandir minħabba żbilanċ fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista waqt il-programm Serata Ron. Fl-ilment tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Ahmed Dimek qal li l-programm li xxandana lil-ġimgħa fil-għaxija kif xieraq kien mfakkar jum l-om. Għal dan il-programm kienet mistiedna Mart il-Prim Ministru Lidia Abela, imma fl-istess programm ma natax l-opportunità simili lil Anne-Marie Grech Mart il-kap tal-Oppożizzjoni. Francis Ahmed Dimek fil-protest fisser li dan l-isbilanċ kiser b'mod mill-aktar ċar il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna fil-waqt li ftema li suppost għandha tattira l-Għaqda Nazzjonali bħal dik ta' jum l-om, ix-xandir tal-Istat ħoloq dan l-isbilanċ li għalih il-Partit Nazzjonalista qed jitlob rimedju.